Fil-katekesi tagħna llum eżistija xtaqt li nirriflettu flimkien hekk fuq it-tema illi għal minnu nisrani vera ma jistax ma jiltaqax magħha fil-ħajja tiegħu. It-tema tal-persekuzzjoni. Li f'kuntest ta' tiġdid tal-ħajja tal-Knisja, il-Knisja dejjem tiġġedded fi żmien ta' persekuzzjoni. U nistgħu ngħidu wkoll li l-Knisja jkollha bżonn il-persekuzzjoni biex tiġġedded. Fi żmien ta' persekuzzjoni, il-Knisja ħafna drabi fl-istorja tal-Knisja tmur għal dak li hu essenzjali fil-ħajja tagħha. Tissaffa minn dak kollu li forsi matul iż-żmien, matul is-sekli, matul is-snin ikunu affarijiet li daħlu, akkumulaw, mhux għax ikunu ħżiena fihom infushom, però ishom ħafna xinxilli żejda li ma jkunux fiċ-ċentru fil-qalba tal-Vanġelu. Fi żmien tal-persekuzzjoni l-Knisja tħoss il-bżonn li tmur għal dak li hu l-iktar essenzjali. Allura l-Knisja eżisti meta tgħaddi mill-persekuzzjoni dejjem tiġġedded. Il-persekuzzjoni huwa żmien sabiħ fil-ħajja tal-Knisja. Għal min jixtieq Knisja sabiħa, komunità nisranija sabiħa, l-arusa vera ta' Kristu li tkun tixbaħ il-Marija Immakulata mingħajr teba ta' dnub, mingħajr tikmix. Allura l-persekuzzjoni jifhimha f'dan id-dawl li hija opportunità kbira sabiħa sabiex il-Knisja tiġġedded. Mela l-Knisja dejjem tiġġedded fi żmien ta' persekuzzjoni. Min-naħa l-oħra biex il-Knisja tiġġedded għandha bżonn ukoll illi tgħaddi minn ċerta persekuzzjoni. Għaliex? Għaliex aħna għandna l-element uman tagħna eżistijej illi faċilment illi nibqgħu għaddejjin bil-proġetti tagħna, nibqgħu għaddejjin bl-affarijiet tagħna. Xi drabi l-mulej kollu bżonn juża lit barranija bħal ġardinar biex jixpruna, biex inaddaf, biex jagħmel iż-żabra lid-dilja tiegħu. Biex jiena nirriflettu ftit fuq din it-tema maħbub tiegħi fil-ħajja tagħna bħala komunità nisranija, hekk xaqt nieħdu ġrajja mill-Atti tal-Apostli, il-Knisja fil-bidu tagħha stess. Min għandu it-Testament il-ġdid isibu ftit malajr. Ħansibu l-Atti tal-Apostli, propju ħansibu fl-imkien kapitlu 5 minn vers 17 sa vers 32. Se naqrawh u mbagħad anke nofru xi riflessjonijiet dwar dan anke fuq siltiet oħrajn mill-kelma tagħha. Mela l-Atti tal-Apostli, kapitlu 5 minn vers 17 sa vers 32. Imbagħad qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Saduċej u mimlija blejra meddew idejhom fuqhom u xaħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bib tal-ħabs. Ħareġhom barra u qalilhom: morru fit-tempju u xandru lil poplu kull m'għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju bdew jgħallmu. Imbagħad il-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu sejjaħ laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsill kollu tax-xjuħ ta' Iżrael, u bagħat iġib l-Apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u sabuhom fil-ħabs. Skużawni, u ma sabuhomx fil-ħabs. U reġu lura bl-aħbar qalulhom il-ħabs ibnih msakkar tajjeb u l-assiesa kienu ħdejn il-bibien. Iżda x'jinftaħna ma sibna lil ħadd hemm ġew. Għal din l-aħbar il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu mħassbin fuqhom u fuq seta' ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu l-poplu. Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġibhom miegħu. Iżda mhux bil-forza għax kienu jibżgħu li l-poplu jħaġġarhom. Daħluhom u resquhom quddiem is-Sinedriju. U l-qassisin il-kbar qalilhom: aħna ednilkom fuq li ednilkom biex ma talmux fuq dal-isem,
U waraw issa mlejtu l-Ġerusalem bit-talim tagħkom u tridu titfgħu fuqna l-ħtija ta' demm dan il-bniedem. Iżda Pietru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla mill-bnedmin. Alla ta' missirijietna qajjem il-Ġesu li intom qtiltuh billi den tiltuh ma' Jewda. Allu llih mill-leminija tiegħu għamlu kapu Salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk illi iħobbuh. Hawnhekk eżisti mhijiex l-ewwel darba li l-Apostli jispiċċaw persegwitati fil-bidu tal-Knisja. Il-komunità Nisranija eżistijej twildet mill-bidunet fil-persekuzzjoni. Għaliex il-Knisja hija l-ġisem ta' Kristu u Kristu nnifsu eżistijej għadda mill-persekuzzjoni. X'talimiet nistgħu nieħdu eżistijej minn din il-ġrajja li jistgħu jgħinuna illum il-ġurnata? L-ewwel ħaġa eżistijej biex nimxu pass ma' dan it-test Bibliku. Hawnhekk għandna persekuzzjoni illi mhix ġejja min-naħa ta' biex ngħidlek tas-soċjetà ċivili, ma' persekuzzjoni li ġejja minn elementi reliġjużi. Huma proprju il-Saduċej, il-partit tas-Saduċej, illi diġà kellu konflitti ma' Kristu. Illi issa jkollu l-konflitti mal-ewwel komunità Nisranija, ma' Pietru, mal-Apostli li qegħdin jevanġelizzaw li qegħdin jippritkaw. Il-persekuzzjoni eżisti nafu illi tista' tiġi minn bnadi differenti fil-ħajja tal-Knisja. Tista' tiġi persekuzzjoni minnaħa biex ngħidu hekk tas-soċjetà ċivili. Jiġifieri nies barra mill-komunità Nisranija illi jkollhom mentalità li ma temminx falla u allura jippersegwitaw il-Knisja minħabba it-talim tagħha, minħabba dak li hija temmen, minħabba dak li hija tgħix, minħabba dak li hija tagħmel, minħabba dak li hija tippriedka, li ovvjament ma jkunx jaqbel ma dak li tkun qed tippriedka s-soċjetà ċivili, illi għax ma temminx falla, ma temminx Ġesu Kristu, allura tippriedka valuri differenti, tippriedka messaġġ differenti mill-messaġġ li wassal lin-Nisrani milli twassal il-Knisja. Mill-ista jkun persekuzzjoni mis-soċjetà ċivili fil-ħajja tagħna bħala Nsara. Jista' jkollna persekuzzjoni eżistijej, mhux mis-soċjetà ċivili li ma temminx biex ngħidlek, imma anka minn elementi reliġjużi hemm fih dan is-soċjetà barra mill-Knisja. Jiġifieri nies li għandhom twemmin differenti mill-Insara u jippersegwitaw l-Insara għabbażi ta' affarijiet reliġjużi. Anka din ġifieri għandna hawnhekk għandna Saduċej fil-bidu San Pawl stess. Sawlu ta' Tarsu kien jippersegwita fuq bażi ta' reliġjon lill-Insara. Jiġifieri anka hawnhekk eżisti jista' jkun dik it-tip ta' persekuzzjoni li tiġi minn ambjenti reliġjużi wkoll. Ma jista' jkun anke eżisti l-persekuzzjoni li tiġi interna mill-Knisja stess, mill-Knisja għall-Knisja, minn bejnietna l-Insara stess. Anka din eżisti Ġesu wkoll għadda minn din it-tip ta' persekuzzjoni. Ġesu biex ngħidu hekk ħabbat wiċċu ma' tlieta li huma kemm mis-soċjetà ċivili rappreżentata f'Pilatu fil-folla li tajjat il Ġesu salbu. Kemm min nies ta' b'element reliġjuż il-Fariżej fi żmienu, u anke minn ġewwa mill-grupp tiegħu stess biex ngħidlek, minn ta' madwaru stess Ġesu ġie miċħud, ġie tradut minn Ġuda. Allura eżisti il-persekuzzjoni tista' tiġi minn kull imkien. Ma nqogħdux noħduha bi kbira meta naraw il-persekuzzjoni tiġi mis-soċjetà ċivili jew minn reliġjonijiet oħrajn, jew minn estremisti f'ċert reliġjonijiet biex inkunu aktar korretti, jew anka internament mill-Knisja. Il-Knisja twildet, komunità Nisranija dejjem għaddiet minn dawn il-momenti. Hawnhekk għandna każ partikolari meta l-Apostli mhumiex ippersegwitati mill-Istat, imma huma ippersegwitati mhux mis-soċjetà ċivili, ippersegwitati minn gruppi ta' element reliġjuż. U dak li skont l-atti tal-Apostli wassal għal il-persekuzzjoni kienet lejra. Interessanti li il-Vanġelu San Mattew ukoll jgħidilna li kienet minħabba lejra illi lutaw il-Ġesu għal-mewt. Lejra eżisti li faċilment taħkem il-qalb tal-bniedem, lejra li faċilment twassal biex għal mintejr tittoqtlu.
Ovvjament hawnhekk x'kienet lejra, bażikament nistgħu ngħidu li lejra li kellhom dawn is-Saduċej, il-fatt li ħafna nies kienu qegħdin, ħafna lut kienu qed imxu madwar l-Apostli qed isiru nsara, anke x'jekk naqraw is-siltiet ta' qabel tratti tal-Apostli. L-Apostli kienu qegħdin jippritkaw, kienu qed jagħmlu l-mirakli, tifejqu l-morda, jkeċċu xjaten. Kienu qed jagħmlu dak il Ġesu bagħthom biex jagħmlu. U n-nies bdew jimxu warahom, in-nies bdew jitamdu, bdew isiru nsara. U daw bdew ħossu l-Saduċej li qed jitilfu in-nies u allura qegħdin jgħiru għall-komunità nisranija fuq kwistjoni ta' numri. U daw li jagħmlu jitfawhom fil-ħabs pubbliku. Hawnhekk naraw eżistijej. Jekk nistgħu nqabblu l-ħabs pubbliku ma' din kif ħanipprova nispjega, qed jillimitawlhom il-libertà li kellhom l-apostli biex ikunu jistgħu jipritkaw. Qed jippruvaw jaqtawhom, qed jippruvaw jalqulhom ħalqhom, qed jippruvaw issiktuhom. Hekk il-ħabs li qed jillimitalek il-libertà. Li inti xandar il-Ġesu, li inti xandar il-Vanġelu tiegħu. Jekk nrid nuża kliem popolari, qed jippruvaw jalqulhom ħalqhom. U din eżisti hija parti mill-persekuzzjoni li aħna ngħaddu minnha bħala nsara. Ngħaddu minnha kemm il-Knisja bħala biex ngħidlek istituzzjoni fih dan is-soċjetà. Però anke aħna bħala nsara individwali. Inti sħabek tax-xogħol, inti fil-familja, fejn xi drabi ngħixu mhux dejjem tax ma rridux nippoġġu kollox dan id-dawl, imma xi drabi vera. Aħna l-insara nsibu ruħna fejn donnu kulħadd jista' jgħid li jrid. Kulħadd għandu l-libertà li jgħid li jrid u ngħidu sewwa. Imma kif nitkellmu aħna bħala nsara, kif nitkellmu aħna bħala Knisja, kulħadd irid jalaqlek ħalqek, kulħadd irid ma nafx jgħidlek u kulħadd irid wisa kulħadd, nisseġra kulħadd, mhux kulħadd. Ikun hemm min. Tajjeb, għax tkunu saqajna mal-art kif nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. Imma sib min illi letteralment jekk din grupp ta' ħbieb kulħadd jgħid l-opinjoni tiegħu u ma tkunx taqbel ma' Ġesu mal-Vanġelu u ma kint bħala nisra titkellem iridu jaraw kif jgħidulek ħalek. Iva sisti, din is-sitwazzjoni. Iridu nies li ma jemnux f'Ġesu għal raġunijiet differenti. Xi drabi l-inna l-insari persegwitawna billi iridu jillimitawna il-libertà tagħna biex aħna nitkellmu fuq Kristu. Illum il-ġurnata dil-limitazzjoni ta' libertà li aħna xi drabi tiġi ħanidu hekk imposta fuqna għaliex l-ironija hija din li fis-soċjetà tagħna nitkellmu ħafna li ħadd m'għandu jimponi fuq xejn u jattakkaw ħafna l-Knisja li timponi li l-anfisat tal-im tagħha fuq is-soċjetà eċetera u veru xejn, il-Knisja tipproponi, il-Knisja ma timponix. Il-verità hija tant drabi bil-maqlub xi drabi li l-affarijiet qed jiġu imposti fuqna l-insara fuqna bħala Knisja. Nidu sempliċiment affarijiet bħalmija min joġġezzjona li jitneħħa l-kurċifiss minn ambjenti pubbliċi, min irid ineħħi referenza tal-Kristjaneżmu anke fih dan l-Ewropa, eċetera. Ma daw propju ma imposti pożizzjoni. Reċentament kellna anke sitwazzjoni fih dan il-kuntest tal-Ewropa meta għandek petizzjoni kbira ta' persuni jemnu ma jemnux li huma kontra l-abort u eżerċizzaw dritt demokratiku f'kampanja kien jisimha One of Us biex jiġġieldu fih dan l-Ewropa illi it-tarbija fil-ġuf għandha dritt tal-ħajja u propju din il-petizzjoni li ġabret kwota biżejjed biex l-istituzzjonijiet tal-Ewropa jisimgħu dan l-appell li qed jagħmlu n-nies propju ma rridux jisimgħuha. Ġifieri kieku din kienet fuq ixxi oħra x'aktarx kienu jisimgħuha għaliex kellek skont il-liġi numru biżejjed ta' numri ta' firem milli nġabru. Imma għaliex hija ta' valur partikolari ma rridux. Allura min qed jimponi fuq min fil-verità eżistijaj? Din hija demokrazija li ngħixu fiha jew xi drabi din hija dittatorjat fin li qegħdin ngħixu fih. Imma hekk iridu jirristrinġu l-libertà ta' min jemmen fis-sewwa, jemmen fit-tajjeb, jemmen f'Ġesu Kristu b'mod partikolari. L-apostli eżisti din għaddew minnha. Allora nit kuraġġ xibeb tiegħi. Ma nix għalfejn qataw qalbna. Ħutna nsara tal-bidu għaddew minn din l-istess esperjenza. Però din ma kienx kollox. Li tefawhom il-ħabs ma kienx l-aħħar kelma. Il-kelma tal-Alla tkun bridilna. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bibin tal-ħabs, ħarġhom barra u qalilhom.
Morru fit-tempju u xandru lill-poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Mela l-ewwel ħaġa waqt li kienu bil-lejl jiġi l-anġlu tal-mulej u jiftħilhom hu l-bib tal-ħabs. X'inhu dan il-lejl? Ovvjament dan huwa l-lejl, il-lejl meta kulħadd ikun rieqed. Però il-lejl nistgħu nifhmuh ukoll anke f'kuntesti oħrajn, ġifieri meta għaddejjin minn persekuzzjoni aħna nistgħu ngħaddu mill-lejl anke ċerta lejl ta' dlam fil-fidi tagħna, fir-relazzjoni tagħna malla. Ngħaddu minn persekuzzjoni ma nħossux li l-mulej qiegħed hemmhekk, donu telaqna xi ftit waħedna, forsi nħossu l-pis li huwa ikbar f'mumenti ta' persekuzzjoni. Forsi ma nafux se naqbdu nagħmlu u xaħjar li nitkellem, u xaħjar li niskot, Ngħaddu minn dan il-lejl li mhuwiex faċli. Is-sabiħ li f'dan il-lejl li appostli jesperjenzaw l-għajnuna ta' Alla. F'dan il-każ partikolari billi Alla jibgħat l-anġlu tiegħu u jilliberhom minn dan il-ħabs. Anke aħna fil-lejl tagħna nistgħu nesperjenzaw il-qawwa ta' Alla li tiġi taħdem fina. U taħdem fina kif irid il-mulej, jekk irid il-mulej taħdem fina anke b'mod sopranaturali, kif ħadmet fil-Knisja tal-bidu hawnhekk permezz tal-anġli, jew taħdem fina permezz ta' persuni oħrajn fil-ħajja tagħna permezz ta' persuni oħra. Il-kif mhux importanti, l-importanti li aħna fil-lejl ikunu miftuħin għal qawwa ta' dak hu s-sigriet. Is-sigriet tal-mument tal-persekuzzjoni huwa li inti tiddependi fuq il-qawwa ta' Alla. Dak hu sigriet kbir tal-Knisja persegwitata tan-Nisrani persegwitat. Li ma jistrieħx fuq il-qawwa tal-bniedem, li ma jistrieħx fuq l-appoġġ tal-istat, tas-soċjetà ċivili, l-appoġġ ta' gruppi waqt movimenti, jekk jkunu hemm dawk. Imma li profondament f'qalbu jistrieħ fuq il-qawwa tal-Alla. U aħna nista' nkun żbaljat f'dan qed ngħid, però jiena naħseb li aħna hawnhekk fejn niżbaljaw. Li aħna bħala nsara flok nistrieħu fuq il-qawwa ta' Alla, allura nagħtaw iktar għat-talb, ninaqdu iktar bejnietna nitolbu, infittxu l-qawwa iktar fil-mulej. Il-qawwa nippruvaw nġibuha b'min taf, min jista' jiddefendik, min jista' jaqbes għalik. Forsi dan huma reazzjoni istinti naturali tagħna. Però żisti jekk iridu nikbru f'tiġdid spiritwali vera li nkunu nista' l-Ispiritu, nkunu nista' Alla. L-ewwel qabel kollox il-qawwa tagħna rridu nsibuha fil-mulej Ġesu. Ċertament jekk il-mulej jipprovdilna għajnuna umana għandna noħduha meta ħdej minn żmien nieqes ta' persekuzzjoni. Però rridu nistennew li Alla jiftaħ il-bibien. Irridu nitolbu nistriħu fuq il-qawwa ta' Alla li rrid ikun hu li jiftaħ il-bibien biex aħna nkomplu nxandru lilu. Xi drabi l-esperjenza anke tal-istorja turina li l-qawwiet umani tagħna anke f'persekuzzjoni jifallu. Għax fil-verità wara l-persekuzzjoni hemm li ta' Alla li jmexxi l-istorja tal-Knisja, l-istorja tal-bniedem, l-istorja tal-ħajja tagħna. U allura hija storja ta' fidi li aħna rridu ngħixu. Mi storja tal-moħħ tagħna mhux inqablu fejn jaqblinna u mhux il-min taf u l-min ma tafx u tara kif takwista u kif takwista l-libertà biex terġa' tibda titkellem, biex tevanġelizza. L-ewwel qabel kollox li ta' Alla tiftaħ eżistij. Min m'għandux relazzjoni ma' Alla anke fil-Knisja ma jdurx lejn Alla f'dan momenti. Imma jara kif ħajsolvi l-affarijiet huwa. Knisja persegwitata tkun knisja li titlob iktar. Mhux knisja li titkaża, mhux knisja li tiġġudika, mhux komunità li noħduha kontra min joħda kontra tagħna. Dak mhuwiex il-Vanġelu. Imma komunità li tintefa' iktar fit-talb biex tistrieħ fuq il-qawwa ta' Alla, anke fil-ħajja tagħna personali jeżisti. Meta aħna ngħaddu mill-persekuzzjoni, irridu nitolbu, irridu nafdaw, nerġa' ngħid, naċċettaw kull għajnuna umana li huma li jipprovdilna, però l-ewwel qabel kollox nintefgħu f'riġlejn Ġesu, nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu. U l-mulej jibgħat l-anġlu tiegħu. F'ħin u f'waqtu jibgħatilna l-għajnuna sabiex aħna nkomplu naqdu l-missjoni li Alla jagħtina. Fil-fatt l-anġlu qalilhom morru fit-tempju xandru l-poplu kull m'għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Mela dana tom il-libertà mill-ġdid l-anġlu ħariġhom minn dan il-jasar illi stadu ċej poġġuhom fih mill-bħabs pubbliku u Alla jerġa' jagħtihom din il-libertà u jgħidulhom morru x'andru, komplu tkellmu.
Interessanti l-apostoli jmorru kompli jitkellmu għaliex Alla jerġa' jibgħathom. Meta ngħaddu minn momenti ta' persekuzzjoni li tikonna id-don tal-erf li wieħed quddiem Alla jifhem meta għandu jitkellem, meta għandu jiskot. Mhux b'mod biex ngħidu kif ngħidu llum to be politically correct, le, dik mhix il-Knisja. Imma li nkunu fir-rida tal-Alla, dik il-Knisja profetika. Dik li tkun nisrani profeta. Hawnhekk dal-każ l-anġlu qalilhom morru u tkellmu. Morru u komplu x'għandru dak kollu li għandu x'jaqsam. U l-apostli eżistijaj di ma qadux jaħsbu għal darbtejn. Huma semgħu minnu u fil-għodu kmieni daħlu fit-tempju bdew jgħalmu. Semgħu minnu, semgħu mill-anġlu, semgħu mill-anġlu. Jekk aħna nobdu eżistijaj u l-mulejja inebbaħna x'għandna nagħmlu fi żmien tal-persekuzzjoni, iridu nobdu tnebbih tal-Alla. Iridu nobdu dak l-anġlu qed jgħidilna. Iridu nobdu l-kelma ta' Alla. U dina kienet sigrit ieħor kbir għall-Knisja persegwitata. L-ewwel sigrit kbir fil-Knisja persegwitata tkun Knisja li titlob u tisref fuq il-qawwa tal-Alla. It-tieni tkun Knisja li tkompli tobdi. Tkompli tisma' l-kelma tal-Alla u tkompli tgħix akkosta kollox. Akkosta kollox. B'fedeltà. Mhux għax il-Knisja għandha xi ideoloġija li tippromovija fis-soċjetà, mhux għax inti nisrani għandek l-idejat tiegħek u tmur tmartrija tal-idejat tiegħek, bħal manka minn ma jemminx fallem għandu idea partikolari għatu ħajtu għalija. Le, mhix kwistjoni ta' hekk. Għalina hija l-kwistjoni ta' dak li qal Ġesu min iħobbni jħares kemm tiegħek, kwistjoni ta' mħabba li l-persuna għażiża ta' Ġesu fil-ħajja tagħna. U jekk Ġesu mhux fiċ-ċentru tal-Knisja, jekk Ġesu mhux fiċ-ċentru tal-komunità nisranija, jekk Ġesu mhux fiċ-ċentru tal-ħsibiet u x-xewqat ta' qalbna, aħna ma nistgħu qatt immutu għalih. Ma nistgħu qatt nagħtu ħajjitna għalih. Ma nistgħu qatt fi żmien ta' persekuzzjoni li ddependu minnu. Ma nistgħu qatt nibqgħu nobdu l-Ġesu anke meta nkunu persegwitati, għax ma jkunniex li mħabba lejh. Mela hija l-ubbidjenza frotta li mħabba lejn il-persuna għażiża ta' Sidna Ġesu Kristu. Għax nafu kemm ħabna, nafu li taħajtu għalina, nafu li ċarċar demmu għalina, nafu minnu għalina, u nafu xi jfisser mhux biss għalina manka s-soċjetà li għadha ma ċċettatux. Aħna msejħin biex inxandru l-Ġesu Kristu l dan imsallab. F'dinja li ma temmenx, f'dinja li tkompli tixħat il-Kristu, aħna nibqgħu nxandru l-Kristu. Għax nemnu f'din l-imħabba tiegħu għal kull bniedem, anke jekk il-bniedem ma rridx għall-imħabba tiegħu. Mela mhix biex inwasslu xi idejat tagħna, xi ideoloġija, xi poter biex il-Knisja tibqa' preżenti, xejn minn dan. Imma biex Ġesu jkun magħruf u maħbub għax il-bniedem għandu bżonn il-Kristu fil-ħajja tiegħu. Mela mhux biss Knisja li titlob, ma tkun Knisja li tobdi frott l-imħabba. Fil-fatti, l-apostli meta Saduċejji jerġgħu jordnawlhom biex jifqu jitkellmu, jgħidulhom jeħtieġ nobdu aktar l-Alla mill-bnedmin. Jeħtieġ nobdu aktar l-Alla mill-bniedem. Ċertament, f'dak li huwa fis-soċjetà ċivili aħna għandna nobdu l-liġijiet li tagħmel is-soċjetà, dement li huma l-liġijiet tajbin. Meta mhumiex aħna m'għandna l-ebda obbligu li nobdu l-liġijiet tal-Istat. F'liġijiet li moralment mhumiex tajbin, aħna m'għandna l-ebda obbligu li nobdu l-liġijiet tal-Istat. Xi drabi jeżisti fuq dil-ixxu li aħna nitkellmu fuq Ġesu. Kieku kellha tgħaddi liġi li tipprojbixxi li aħna nitkellmu fuq Ġesu, aħna x'għandna nagħmlu? Aħna niddependu fuq il-qawwa tal-Alla, nitolbu l-muliet niddaw li jurina, aħna ħadd ma jista' jżommna. San Pawli jgħid il-kelma tal-Alla mhix marbuta, u kien jinsab fil-ktajjen, kien il-ħabs, ma l-kelma tal-Alla mhix marbuta. Aħna qegħdin ngħixu fi żminijiet eżistijaj kif qal il-Papa Franġisku, fejn illum il-Knisja għandha martri u persegwitata iktar milli kienet ippersegwitata u iktar milli kellha martri fil-bidu. U aħna għandna bżonn eżistijaj nemmnu li Ġesu mhux marbut. Anke jekk is-soċjetà tittorbtu, anke jekk is-soċjetà tittorbotna, anke jekk nies bitwemmin reliġjuż differenti jippruvaw jorbtunna l-insara, anke jekk nies fil-Knisja stess jippruvaw jawġu l-Vanġelu ta' Kristu. Aħna nibqgħu nxandru l-Ġesu, il-kelma tiegħu mhijiex marbuta. Irridu nsaqsu l-nfusna però aħna ħniex lesti nħallsu dan il-prezz. Il-prezz li nkunu mwarbin mixħutin il-ħabs, perseguitati, jitqubina, jirridikolawna, jgħidulna li aħna antikwati, aħna ma nagħmlu sens li t-talim ta' Kristu ta' Knisja u bla sens, li Ġesu huwa rilevanti. ċerti persuni, mhux kulħadd nerġa' ngħid, ċerti persuni li ilaquna, ikellmuna,
jamnuna b'dan il-mod. Aħna ħniex lesti nibqgħu nidru l-boloħ ta' Kristu b'imħabba kbira lejh. Jalla eżistijaj, inħallu ek l-esperjenza ta' ħutna ansara tal-bidu fl-atti tal-apostli tispira il-ħajja tagħna illum il-ġurnata. Jekk tinsab imweġġa, jekk għaddej minn żmien ibes fil-ħajja tiegħek għax qed tipprova tgħix il-Vanġelu, tgħix it-tajjeb fil-familja tiegħek, fuq ix-xogħol, fil-komunità, fil-knisja, imma xorta tħossok imweġġa, imwarrab, ippersegwitat għalhekk, taqtax qalbek, ejja għand Ġesu, ħalli tkompli timtela bil-qawwa tiegħu biex tkompli tgħix lilu l-Vanġelu tiegħu u l-imħabba nisranija.